Id-deputat nazzjonalista tisibu ħut mill-ogħla esponenti tal-establishment nazzjonalista jilqawlu jiddefenduh wara li ġi żvelat li mar jorqod għall-ħames tiem f'kamra mħallsa mill-grupp ta' Jorgen Fenek fil-lukanda lussuża tal-Hilton ta' Tel Aviv. Fost l-esponenti u l-inin li provaw jgħattu x-xemx bl-arbil, M. Manuel Delija, l-ex chief of staff Austin Gatto, li ta' spiss jiġbet l-attenzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech u jwissieħ biex ma jaxxaqix għaliex inkella jsibu lil xi ħadd ieħor floku. Manuel Delija fisser ir-rigal li nata Jason Azzopardi meta tħallsitlu l-kamra bħala paid a small hotel bill for Jason Azzopardi u the value of the gift is small. Min riċerka sempliċi li jagħmel One News u li kulħadd jista' jagħmel, din il-lukanda ta' ħames stilla li tinsab max-xatt u l-parti ċentrali u sabiħa tal-Belt Iżraeljana ta' Tel Aviv tiġi tiżwa madwar 2000 euro l-kamra modesta f'din il-lukanda lussuża. Din l-ispiża ma tinkludix il-kolazzjon li One News huwa informat li jkun abbundanti u mimli varjetà ta' ikel fin. Dan apparti li l-lukanda toffri kmamar ferm iżjed lussużi u mimlija faċiltajiet oħra u li sa issa Jason Azzopardi żamm fommu sieke dwar x'tip ta' kamra ħallaslu l-grupp Tumas li kien imexxi s-suspettat mandant fil-qtil ta' Defne Caruana Galizja. Manuel Delija li d-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo jsemmih bħala tal-arriva kompla joħroġ u għal Jason Azzopardi u qal li huwa ġust li lil Azzopardi jsejħulu ipokrita. Saħan sitra qal li huwa malizzjuż li Jason Azzopardi jiġi msejjaħ bħala ipokrita. Dan fl-isfond li Jason Azzopardi tant jieħu daqqat tabla ħabel kontra min kellu rabtiet ma' Jorgen Fenek, fostom l-ex-kap nazzjonalista Adrian Delija li dwaru kien ġie allegat li ħaxi flus mand Fenek biex tiġi minata l-kampanja elettorali ta' David Casa. Intant it-tnejn fil-għaxija, One News mar biex jistaqsi lil Jason Azzopardi dwar x'ħammant il-grupp li fih hemm involut Jorgen Fenek u staqsejnih b'mod ċar jekk qatt ħaxi ħaġa oħra apart il-kamra mħallsa f'lukanda f'Tel Aviv. Iżda Jason Azzopardi infexxi attakka b'argumenti oħra u assolutament ħassu skomdu jwieġeb il-mistoqsijiet ċari tagħna. Isma' niftit Albert, tajjeb daqshekk bil-korrettezza. Għalhekk, għalhekk niġilek il-korrotti bħalkom. Għalhekk, għalhekk, onorevoli, ġielek l-abtiva jew le. Ġielek. Sawa, sawa. Jason Azzopardi qed jaħrab milli wieġeb mistoqsijiet pertinenti jekk qatt xi ħaġa mant il-grupp li fih kien hemm involut dak li huwa mixli bħala il-mandant fil-qtil ta' Caruana Galizja u sa ftit tal-jemilu fuq ix-xandir nazzjonali qal li ma jiftakarx jekk qatt xi ħaġa mant il-grupp ta' Jorgen Fenek. Bil-grupp li huwa kien CEO, int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l-daw il-grupp. Żgur biex mingħand Jorgen Fenek. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħal avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa.